naħseb illi sar ħafna xogħol matul l-aħħar 4 snin sabiex bnejna l-ewwel fażi tal-kampus fl-Emcast. Hemmhekk kellna investiment ta' 18 miljun, it-tieni fażi qed ngħidu li ser tiswa 33 miljun sabiex nibnu 3 faċilitajiet ġodda. Fraħal ġdid ukoll il-proġett tas-saħħa tant mistenni sabiex hemmhekk nkunu qegħdin nagħtu l-aħjar servizzi fejn għandu x'jaqsam kura primarja. U allura nkunu qegħdin ukoll intaffu l-peace minn fuq l-Isptar Mater Dei għaliex ħajkun qed jilqa' diversi pazjenti ta' kuljum kif ukoll anke operazzjonijiet minuri li jsiru f'dan iċ-ċentru. Dan ċentru tas-saħħa tal-Ħal ġdid ovvjament meta jitlesta mbagħad jieħu post iċ-ċentru eżistenti u x'hekk. Ekk ovvjament la darba dan iċ-ċentru jitlesta jkun qed jassorbi fih is-servizzi li diġà jingħataw f'Raħal ġdid sa dan it-tant il-pazjenti se jkunu qegħdin jingħataw l-istess servizzi li jingħataw illum ovvjament meta jkollna ċentru miftuħ ħajkollhom state of the art sabiex ikun jista' jagħti dawk is-servizzi u ħafna aktar.